L-2015 kienet sena eċċellenti għas-settur turistiku, bil-progress miksub kien mifrux fuq numru ta' setturi. Sar dan il-President tal-MHRA Tony Zara, meta flimkien mal-membri l-oħra tal-assoċjazzjoni iltaqa' mal-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamit Lewis f'Kastilja. Zara fisser kif wara sena rekord f'settur tant importanti għall-ekonomija tal-pajjiż, issa trid issir ħidma biex ir-riżultati miksuba jinżammu u saħansitra jittjiebu. F'dan il-kuntest, il-President tal-MHRA ppreżenta rapport lill-Prim Ministru. Rapport imsejjes fuq riċerka li għamlet l-MHRA u li elenka d-diffikultajiet li jiltaqgħu magħhom ħaddiema fis-settur turistiku. Dan bilan li jkunu esplorati soluzzjonijiet għad-diffikultajiet biex sena wara oħra pajjiżna jibqa' jikseb riżultati rekord fis-settur turistiku. Waqt din il-laqa spikka rispons pożittiv għall-investiment ta' 50 miljun euro li se jagħti ħajja ġdida lill-Istitut għall-Istudji Turistiċi. Investiment maħsub biex joħloq istituzzjoni world class li mhux biss iżżid il-prestiġju u d-dinjità lis-settur turistiku iżda li saħansitra jattira wkoll studenti barranin. Il-Prim Ministru Joseph Muscat fisser il-kollaborazzjoni tal-Gvern mal-MHRA bħala dialogu miftuħ. Dan fi żmien fejn l-industrija tant qed tikber li kull ma jmur qed tiżdied id-domanda għall-impjiegi. U fid-dawl ta' dan, il-Prim Ministru aċċenna li l-irwol tal-Gvern għandu jkun li jitkellem fuq is-settur turistiku bħala karriera u mhux sempliċement impjiega xhur tas-sajf, speċjalment fid-dawn li ċifri li jiġu pubblikati kull xahar ikomplu jikkonfermaw kemm Malta saret destinazzjoni turistika is-sena kollha. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-ħtieġa li jkunu mħarsa iktar id-drittijiet tal-impjegati u żieda fil-parteċipazzjoni ta' trade unions fis-settur turistiku. Qal li dawn se jkunu fost il-prijoritajiet tal-Gvern għall-li ġej.